Id-dil għall-provvista tal-gass se jkun qed jiskadi f'Awwissu ta' din is-sena u fl-eventwalità li l-LNG jispiċċa pajjiżna jkollu jserraħ biss fuq interconnector illi bena Gvern Nazzjonalista u l-impjant tad-diesel illi kien fassal il-Gvern ta' Roberta Bela. Net News staqsa l-Ministru Mirjam Dalli dwar il-pjan tal-Gvern ġala darba ninsabu biss 5 xhur bot mid-data tal-iskadenza ta' dan id-dil. Bil-Ministru Dalli tajt illi għaddejjin id-diskussjonijiet iżda ma ta' tebda pjan konkret dwar x'sa jiġri wara Awwissu. X'ħa jiġri wara li għaddej Awwissu? Nibqgħu naċċertaw li nkunu qegħdin nassiguraw ir-riżorsa tal-enerġija fis-sens ta' is-supply tal-enerġija u anke l-prezz kif għamilna s'issa. Kif se tagħmlu ma bil-gass? Bil-mod kif qegħdin naħdmu bħalissa u qegħdin ninnegozjaw biex naraw li nkunu nistgħu inkomplu mexjin kif għamilna sa issa. Kif wasaltu fin-negozjati kif qegħdin? Għaddejjin. Il-ftehim għall-provvista tal-gass kien ġie spjegat fil-pjan ta' emerġenza li tfassal fl-2022 meta sar ftehim bejn il-fornituri tal-LNG u l-Gvern biex Malta tirċievi provvista sal-2026. Issa, pajjiżna jinsab ftit xhur biss il-bot mill-iskadenza ta' dan il-kuntratt u għaldaqstant jidher li l-Gvern qatt m'għandux pjan konkret dwar x'se jkun qed jiġri wara Awwissu tal-2026. B'Mirjam Dalli tajt illi t-taħdidiet għaddejjin meta ninsabu fl-eqqel ta' taqlib ġeopolitiku enormi. Jekk pajjiżna ma jkollux provvista tal-gass għat-tanker li hemm fil-bajja ta' Marsa Xlok, il-Gvern Laburista ikollu jistrieħ prinċiparjament fuq l-interconnector illi jaqgħad il-Malta ma' Sqallija.